Fir-raba parti ta' dan il-programm wasana biex niddiskutu dan il-ktejjeb ħareġ il-gwida uffiċjali għal Karnival 2017, naraw l-introduzzjoni tiegħu. Sabiħ. Mela, dan il-tejjeb li għadu kif ħareġ frisk mill-istampa u se jkun fidejn ħafna minnkom minn għada l-qoddim nasummi Jason Buzutil, direttur ta' Karnival. Minn għada jkun fidejn nis. Millum stess. Millum stess tajjeb. Nilqa' miegħi jkoll il-Anamel Stivala, direttur għal-festivals fejn dan il-Kunsill tal-Arti u l-Normal Hill, magħruf aħjar bħala iċ-ċiċċo li għandu l-kumpanija tal-Karnival. Misabilkom, sinjuri. Wasalna Karnival ieħor. għal-Karnival ieħor. Ekku, reġa wasal Karnival. Dan il-programm folt, hemm ħafna attivitajiet. Żdiedu l-parteċipanti dis-sena. Aha. Hemm interess kbir ħafna. Apparti li żdiedu u żied l-interess, żdied ukoll il-passjoni u bekk ikonna iktar affarijiet li jkunu ta' standard għoli. Passjoni hija kompetizzjoni wkoll? Jason. Parti minna li hija kompetizzjoni healthy bejn il-parteċipanti, ma jfissirx daw li ma jgħinux xulxin ukoll, imma fejn tidħol kompetizzjoni ovvjament kulħadd ikun irid jiblerra u jara l-affarijiet tiegħu li jkunu aħjar minn ħadd ieħor. Imma dana jawgura tajjeb illi hemm futur sabiħ għall-Karnival, hemm żgħażagħ illi qed jinvestu fil-Karnival. U xjuħ, ħannorman wara dak is-snin kollha jibda jgħallem iktar żgħażagħ biex ovvjament il-kultura tal-Karnival tibqa' hemmhekk. Ġifieri il-livell kif qalet sew id-direttriċi dis-sena hemm livell letteralment livell tajjeb ħafna. Ċiċċo, inti għandek il-karru tal-Presidenza. Għatbaħlhom bla dik karru tal-Presidenza? Jiena re tal-Karnival niftakar mhux re tal-Presidenza. Ġi fuqi kienu Anabel u Jason. Allura trid taħdmu da. Għattilhom naħdmu. Filli kellna proġett li naħħejna kollox u ħdimna x'qalulna huma. Kbir dal-karru? Naħseb li kbir. X'idejjat għandek għalih? Ovvjament mhux tiżvela d-disin imma. Tinżomm ħaqem Li ġara. Interessanti huwa li ħadem flimkien ma' Steve Bell li huwa il-karikaturista ta' The Guardian. Sewa. Allura kienet l-ewwel darba li kien hemm kollaborazzjoni bejn artisti Kif nibteddi l-kollaborazzjoni? Fil-fatt, id-direttur artistiku tal-Presidenza tal-Programm Kulturali ġi għandna u ħareġ bil-idea li naħdmu flimkien nagħmlu xi ħaġa l-Karnival. Peress il-Karnival. The Guardian huwa waħda mill-iktar gazzetti influenti li hawn fid-dinja, mhux biss fl-Ingilterra, anke għall-kontenut tiegħu. Eżatt, allura ħareġ bl-disin u Norman Hill. Bildi għajnieh. Ġi għaw Malta wkoll, ġi Steve Bellu wkoll. Kien jaf xi ħaġa dwar Karnival ta' Malta? Ma kienx jaf għax hu iktar li kien jagħmel hu ipinġi fuq il-The Guardian ġifieri. Allura hija l-ewwel xogħol 3D bażikament jgħu li ddiżinja u kien sorpriż ħafna meta ftit tal-jiem ilu niżel u ra li Norman jaħdem il-karru hemmhekk jiġifieri kienet xi ħaġa sabiħa wkoll li din l-amministrazzjoni li għamilna bejn iċ-Ċiċċo u Steve Bell xi ħaġa illi żgur il-poplu ħajlqaħħa tajba u l-ewwel karru satiriku politiku barrani, ġifieri sissatajiet politiċi li saru dejjem kienu tal-lokal. Nista' nassumi xi ħaġa. L-immaġinazzjoni tal-telespettaturi. L-beltu jaraw. Isma' bħala direttur tal-Karnival, forsi tista' tiżvelanna xi affarijiet ġodda li jista' jkun hemm din is-sena għall-Karnival? Li ovvjament kif qatt is-satira ħadd tispikka fil-Karnival ta' din is-sena. Tajba? Hija xi ħaġa li l-poplu Malti jrida, l-poplu Malti laqaħħa, il-politikanti jriduha wkoll, jiġifieri hija pass li konna minna ftit ta' żmien ilu illi letteralment is-satira s-sada fil-Karnival Malti u l-poplu qed japprezza. Plus hekk għandna ċertu niklu ta' nies illi jħobbu l-Karnival per se, ma pereżempju ma jħobbux jaraw il-karrijiet ma jinteressaħħomx u ma jinteressaħħomx pereżempju l-isfin tal-Karnival. Din is-sena l-ewwel darba amalgamajna wkoll ma' artisti u kittieba fejn is-sibt filgħaxija l-ħabta ta' 8 se jibda letteralment show kollu tradizzjonali u b'kitba tajba wkoll fejn ħanaraw ġiex il-Arċilla, l-famuża Arċilla, reġgħet miktuba minn Emanuel Mifsud illi forsi nista' niżvela naqra għandna l-famuż tieġ ta' Defni
u ta' Glen. U dan għandhom daqsxejn venue għandhom venue interessanti fejn daw ħajżewġu, għax daw ħajżewġu fuq it-tanker tal-gas. Hija letteralment. Ta' 100 sigaret fuq. Għall-ewwel darba wara xar snin reġanna l-karozzini u l-karettoni u ma xaġa tradizzjonali wkoll. Għandna l-banet libsin tradizzjonali fil-karnival, ġifieri għalejla letteralment. Ekwa qatt ikkwantifikajtu kemm jinvolvi n-nies. Għax dan kollu volontarjatu. Dan huwa kollu volontarjat u jiena ngħid meta tmismiegħu l-karnival tibqa' sejjer, ġifieri int tmur inti mbagħad jiġu tfal u mbagħad mara tibda tħid il-kostumi u mbagħad li mallem tiegħek tibda jgħidlu x'inhu Contagious. Jiġifieri din hija xi ħaġa. Għax ma ngħidu hemm 53,000 Malti u fil-volontarjat. Fil-volontarjat imma tinsemmu l-festi, l-banet, eċetera. Il-karnival, karnival hemm xieren kbar ta' nies u hemm jiena kif dejjem ngħid. Tul is-sena kollha. Ekku. Ħin jitwal. U jaħdmu bla qiegħda ġifieri. Ċiċċu jista' jgħidilna, inti il-ġurnata tiegħek kif inhi? Jiena llum il-ġurnata nara, anke tlajt nara sfin, ta' dawk iż-żgħażagħ kollha bil-kostumi. Kostumi fimli bil-flok. Ferħanin bil-flok tal-parteċipant, pereżempju, tiegħi ta' ħaddieħor. Hemm tara li l-futur ta' daw it-tfal qiegħed hemm. Xi ħaġa interessanti kienet. Dejjem għattilhom il-daw mindu kont żgħirina. U duħsib iż-żgħażagħ iż-żgħażagħ. Hemm konkurrenza żgħażagħ nies ġodda deħlin fid-dinja tal-karnival? U xi ħaġa interessanti kienet li waqt il-rehearsals libsu maskri ma mhux tal-kostum li ħajilbsu waqt il-karnival, imma libsu minn qabel biex huma jidħlu fl-atmosfera wkoll. Sewa. Ħanidlu f'atmosfera tal-karnival, ħanara dan il-servizz li sar mill-montaġġ ġew minn Jordan Gallia. Destination unknown, no, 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 no. I left my job, my boss, my car, and my home. I'm leaving for a destination I still don't know. Somewhere nobody must have duties at all. And if you like this, you can follow me. So let's go. Follow me. And let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown. Now I won't feel those heavy shoulders no more. My life got better now, I finally enjoy. Rajna dak il-servizz hemmhekk montaġġ ta' Jonathan Gallia li jaħdem għall-programm Pjazza. Jason, dak huma l-filmati tal-karnival tas-sena li għaddiet, aħna nimmeraw issa ovvjament tal-karnival li jkun issa l-ofol l-ewwel għandek it-tfal tal-iskejjel li issa jistennew jispiċċaw l-eżamijiet tagħhom issa nibdew. Meta jibda kollox? Li jibda kollox il-ħamis, ħan iżvelaw l-ewwel il-kostumi għandna serata apposta fejn isir l-opening tal-karnival isiru d-diskorsi kif ukoll niżvelaw il-kostumi li ħajkun jibdew jikkompetu mill-għada l-ġimgħa. Ġifieri nieħdu 10 kostumi minn ta' kull kampanija, nesebu xuhom il-Pjazza Teatru Real fejn nissis tattendi wkoll huwa teatru li jgħodu ħafna nies, imbagħad minn hemmhekk jibda l-programm letteralment organizzattiv li huwa standard minn tal-karnival eżattament fil-28 fejn imbagħad triq sant għandna tkun letteralment invażata bil-karriet u l-kumpaniji biex nagħmlu grande file. Xaġa forsi li tixtieq taċċenna id-direttur fuq is-safety measures li qed nippruvaw naħdmu ħafna fuqhom. Importanti il-karnival huwa wieħed mill-festivals li għalih jattendu ħafna u ħafna nies, speċjalment il-ħadd jekk it-temp ikun tajjeb. U xaġa li nixtiequ ngħidu l-ewwel fuq it-trasport illi kemm jista' jkun jużaw il-mezz pubbliku u minn ġejb il-karza tiegħu jipparkja fil-park and ride u ma jidħolx fil-belt. U dawk in-nies li ħajjiġu bit-tfal speċjalment joqogħdu attenti imħabba l-folor imħabba r-razza, aħna nieħdu kull prekawzjoni biex ikun inżommu. Nħeġġhom li jagħmluhom wristband ukoll ħalli mobile numbers. Imma is-safety importanti. Illum il-ġurnata risk assessments minħabba ċertu problemi fil-passat. Realtajiet il-belt hija
is-sajż li l-karnival qed jikber, allura rridu noqogħdu b'sebgħinejn u anke kulħadd għandu responsabilità tiegħu. Nħeġġu n-nies illi minflok jitlu minn Bib il-Belt jitalgħu it-tela ta' Kastilja għaliex minn Bib il-Belt u għadejja u jibdew joħorġu l-karrijiet minn hemmhekk u ġieli jkollna bottleneck bin-nies illi tkun daqsxejn diffiċli anke aħna min-naħa tagħna biex nimmanuvraw. Allura dak li jkun jista' jitla' t-tela ta' Kastilja ikun hemm id-defilet jilha magħhom ukoll, jiġifieri jistgħu letteralment jevitaw Bib il-Belt u jitalgħu b'iktar kumdità mill-triq tat-tela ta' Kastilja. Forsi ta' min jgħid ukoll li l-ewwel biċċa ta' triq merkanti tkun magħluqa biex in-nies ma jgħaddux minn dik il-parti. Ħadd isfel minn Kastilja. Minn Kastilja. Kastilja x'in id-dur eżatt. Allura jitlu minn San Paolo jiksru għal ġewwa. Jew triq San Paolo inkella jistgħu jiżlu minn fejn la Vallett. Fejn it-teatru hemm is-sajns indikaw minn fejn letteralment jistgħu jitlu. Sinjuri, grazzi ħafna tal-li ġejtu ħdejja, Jason Busuttil, direttur tal-Karnival, Annabel Stivala, direttur għal-Festivals fejn il-Kunsill tal-Arti u l-leġendarju Ċiċċo. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna, awguri lil kulħadd, festival tajjeb jew karnival tajjeb, qabel ma nitilqu sa naraw għall-ewwel darba il-promo uffiċjali tal-Karnival 2017. Aħna niltaqgħu għada fi 6:30 saħħit.